Il-kumpaniji interessati fl-iżvilupp tal-Cruise Liner Terminal f'Għawdex u faċilità tal-irmiġġ għal-jottijiet huma 12. L-interess huwa kemm lokali kif ukoll internazzjonali. Kif stqar waqt l-indirizza konferenza tal-aħbarijiet quddiem xena mill-isbaħ tal-Port tal-Imġar, il-Ministru għal-Għawdex Anton Refalo. One News staqsa liema pajjiżi huma interessati. Minn meta ħriġna l-expression of interest b'sodisfazzjon kbir ngħid li kellna interess kbir kemm lokali kif ukoll minn barra. Minix ma nistax ngħid l-ismijiet, però nista' ngħid illi minn barra kellna interess mill-Greċja, Danimarka, minn Sweden u anke minn Spanja li kollha ewrew interess. Kien fit-28 ta' Ġunju li l-Gvern ħareġ sejħa l-espressjoni ta' interess bil-għan li jtejjeb l-aċċessibilità lejn il-gżira ta' Tletolijiet filwaqt li jassigura li t-turiżmu li jattira Għawdex ikun ta' kwalità. Il-Ministru Refalo spjega li Cruise Liner Terminal mhux se jkun neċessarjament mibni qrib il-faċilità tal-irmiġġ għal-jottijiet. Ma rbatniex il-Cruise Liner Terminal mal-yachting facilities, ħallejnihom separati ma' xulxin biex min jrid jippjani jagħmlu jew flimkien jew għalihom separatament, u issa qegħdin nistennew illi wara li tagħlaq din l-expression of interest imbagħad immorru step it-tieni step biex nevalwaw dawn l-expressions of interest u naraw x'ikun fl-aħjar interess tal-Gżira Awċija. Iż-żewġ proġetti mhux bil-fors jiġu żviluppati fil-Port tal-Imġar, iżda il-Ministru assigura li mhux se jsir ebda żvilupp f'Ħondoq ir-Rumien. Il-Ministru semma Marsalforn bħala post fejn potenzjalment isir l-iżvilupp. Il-Ministru spjega li fl-2012 waslu Malta aktar minn 600,000 ruħ abbord cruise liners, filwaqt li f'Għawdex waslu 3,000 ruħ. Dan juru l-potenzjal kbir ta' dan is-settur. Is-sejħa l-espressjoni ta' interess tagħlaq f'Settembru. It-twettiq ta' dan il-proġett ikompli jsostni l-proposti fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista li fost affarijiet oħra jagħmel minn Għawdex gżira li tgawdi minn turiżmu ta' valur b'faċilitajiet li jsostnu dan it-turiżmu.